xemxiet il-ġmiel ta' wiċċek, int is-sebbaħ il-ħolqien. Jiselmulek l-art u s-sema, kull fil-ħodu bl-oħla l-sien. Ja mulejja nizzik ħajl, għaliex int tal-ħajja s-sik. Fik is-seta, fik il-ħniena, int fawwara ta' kull ġid. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba talla u laqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-kol. Inġbarna hawnhekk dalodu biex niċċelebraw flimkien l-Ewkaristija mqazza llum qegħdin niċċelebraw it-tifkira ta' San Martejn Isqof. Qabel ma nieħdu sehem fil-quddies ejjew nħarfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom. Se nofru dan is-sagrifiċċju tal-quddiesa għal Ruħ Marija u l-familjari Muscat. Int li tiftaħ dirajk lil midinbin u taħfrilhom mulej ħniena. Inti raj it-tajjeb li tara fin-naġġ tiegħek Kristu ħniena. Int li tmur tfittex in-naġa l-mitlufa mulej ħniena. Iħenna rina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla l-Isqof San Martin f'ħajtu u f'mewtu faħħar il-kobor tiegħek. Ġeddet fi qlubna l-eġġubijiet tal-grazzja tiegħek biex l-ħajja u lanqas il-mewt ma jaslu biex jifirduna minn imħabtek. Bibnek Ġesu Kristu siedna riju Alla u miegħek jgħix fi jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-Ktieb tal-Erf. Alla ħala il-bniedem biex ma jmutx u għamlu xbija tiegħu innifsu. Blejra tax-xitan daħlet il-mewt fid-dinja u jafu xi tfisser dawk li huma miegħu. L-irbeħ tal-ġusti huma fidejn Alla u l-ebda dbatija ma tilħaqhom. Fajnejn il-boloħ dejru mejta, it-tluq tagħhom stħajluh telfin u erda tbijejt tagħhom minna. Iżda huma qegħdin fi sliem. Għax għalkemm fajnejn il-bnedmin dejru maħqura, għandhom tama sħiħa fil-ħajja bla tmiem. Wara ftit ta' tbatija jiksbu ġid kbir, għax Alla ġarrabhom u sabhom tajbin għalih. Bħad-debb fin-nar ġarrabhom u laqagħhom bħal vittma maħqura kollha għalih. Meta Alla jiġi għalihom huma jiddu bħal xrar tan-nar li jżid fl-għalqa bil-qasab. Jagħmlu ħaq mill-ġnus u jaħkmu fuq il-popli u bikun il-mulej is-sultan tagħhom għal dejjem. Min jittama fih jifhem is-sewwa u min jemmen fih jgħix miegħu fl-imħabba għax tiba ħniena hemm għal mażulin tiegħu il-kelma tal-mulej. San responsorjanu ngħidu flimkien kull ħin imbierek il-mulej. Kull ħin imbierek il-mulej. Tifirħu dejjem fuq fommi. Bil-mulej tiftaħar ruħi. Jisimgħu il-fqajrin u jifirħu flimkien. Kull ħin imbierek il-mulej. Għajnejn il-mulej lejn il-ġusti u bidneħ miftuħa għall-lajta tagħhom. Il-ħarsa tal-mulej fuq il-ħżiena biex jeqret minn fuq l-art tifkirietom flimkien. Jajtu il-ġusti għall-għajnuna u l-mulej jismagħhom, mid-dwejja kollha tagħhom jeħlishom. Rib il-mulej lejn dawk ta' qalbhom maqsuma, jgħin il-mulej bruħhom mifnija flimkien. Bierek il-mulej, nqumu bil-wifqa. Jekk xi ħadd iħobbni,
iħares kelmti jgħid il-mulej u missieri jħobbu u aħna niġu u nagħmlu għandu. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu qal: wieħed minnkom ikollu għaddej qiegħed jaħrad jew jera. Meta jidħol mill-għalqa se jgħidlu: ejja qisha u oqgħod għall-ikel? Jew lesti li x'niekol, ilbes il-fardal u newwilli sa ma niekol u nixrob jien u imbagħad tiekol u tixrob int. Jaqgħu se jrodlu ħajr lill-qaddej talli jkun għamel li ordnalu? Hekk ukoll intom, meta tagħmlu kull ma tkunu ordnati għejdu: aħna għaddejja li ma niswew għal xejn. Għamilna biss dak li kellna nagħmlu. Il-kelma tal-mulej tifħejr lilek Kristu. Ħanejt kelma fuq il-qari tal-lum u ngħid kelma fuq il-qaddis tal-lum. Il-bieraħ bdejna naqraw siltiet mill-ktieb tal-Elf. Ktieb ta' Talim Kbir. Illum qed iwaslilna silta sabiħa ħafna li nħobbu naqrawha fil-funerali din is-silta. Il-poplu Ludi kien għaddej mill-persekuzzjoni. Kien hemm il-pagani qegħdin jippersegwitaw lill-poplu Ludi. U ħafna kienu qegħdin jistaqsu: issa dan sew, aħna inqimu lil Alla. Alla kif jippermetti dawn l-affarijiet? Kif jippermetti li n-nies ġusti imutu fil-gwerra? Anki żgħar. U l-kittieb hawnhekk qiegħed jirrispondi għal din il-mistoqsija. Veru li għandhom id-batija, imma l-erbieħ tal-ġusti qegħdin f'idejn Alla. Mhux spiċċa kollox. Alla jagħtihom il-ħajja ta' dejjem. Veru li quddiem in-nies, quddiem għajnejna ta' bnedmin li aħna qishom telliefa, qed jgħid il-kittieb tal-Elf. Veru li quddiem in-nies qishom spiċċaw għal kollox, imma Alla jieħu ħsiebhom u jagħtihom il-ħajja ta' dejjem. Is-silta tal-Vanġelu hija silta kurjuża din. Ġesu qed jgħid: isma', jekk ikollok għaddej jaħrad jew jera, inti se tgħidlu joqgħod għall-ikel ħanservejk. X'qed jgħid hawnhekk Ġesu? Ġesu kien imdawwal bil-Farizej u l-kittieba u l-Farizej, u dawn il-Farizej kienu jippretendu: jiena mmur il-Knisja, jiena nsum, jiena nagħti karità, jiena nitlob. Mela Alla bil-fors irid jagħtini l-ġenna. Qisu għalik manda lil Alla jien. U Ġesu qed jirrispondi għal din id-diffikultà. Le, bil-mod, m'għandek l-ebda drittijiet quddiem Alla. Bil-mod. Mhuwiex dritt. Jiena nagħmel it-tajjeb jiena u għandi dritt, bil-mod, m'għandek drittijiet, hekk qed jgħid Ġesu. Quddiem Alla dan is-sejt aħna nistgħu ngħidu biss aħna għaddejja li ma niswew għal xejn. Għamilna biss dak li kellna nagħmlu. Alla jikmanda kollox. Ħanitkellmu fuq il-qaddis tal-lum. Illum qegħdin niċċelebraw il-San Martin isqof. San Martin ta' Tours ngħidulu biex niddistinguh minn San Martin de Porres li ċċelebrajna l-festa tiegħu t-tifkira tiegħu ftit ilu. F'dan ix-xahar ukoll. Dan San Martin twieled il-Pannonja, l-Ungerija tal-lum, fis-sena 316. Kien it-tifel ta' tribun Ruman. Meta kien żagħżugħ daħal soldat, forsi anki kontra qalbu, xi kittieba jgħidu kontra qalbu, daħal soldat u
Ftit wara il-familja tiegħu ġiet hawn l-Italja, Pavija. Ġiet toqgħod Pavija. Naturalment biex tkun il-ċentru tal-imperu. La kellu soldat Roman. Dan sar dixxiplu ta' Ilarju ta' Poitiers, kien qaddis kbir fi Franza. U aktar tard kellu dik l-esperjenza jingħad li kien qiegħed Amiens fi Franza u ta' dak nofs il-mantell li kellu lil wieħed f'qejli kien iterter bil-bard. Forsi kienet din l-esperjenza wkoll li għenitu biex jibdel ħajtu. Ħalla is-servizz militari, sar Kattoliku, sar Nisrani, ta'ammet, kien għadu makku Muhammed, ta'ammet, sar Assejs u fis-sena 371 sar Isqof ta' Tours. Ħadem ħafna, speċjalment kontra l-ereżiji ta' żmienu. Ħadem ħafna biex iġib il-paċi, waqqaf seminarju fejn jipprepara l-istudenti tiegħu għal-saċerdozju. Nfaħħaġu ħafna sfijiet fi Franza. Tajjeb, ħadem ħafna biex iġib laqda fejn kien hemm il-ferda anke fost il-pattijiet tiegħu stess. San Martin huwa qaddis popolari ħafna. Miet fit-8 ta' Novembru tas-sena 397. Nagħmlu l-festa tiegħu illum għax illum kienet fil-11 għaliex kien il-jum tal-funeral tiegħu. Ara, qaddis popolari ħafna. Nitolbu dal-qaddis biex jgħallimna nkunu ġenerużi ma' Ġesu Kristu u speċjalment mal-foqra. Aħna nagħtu ġieħ illum lill-Isqof San Martin nitolbu lill-Alla biex ma jħalli qatt il-Knisja tiegħu nieqsa minn rajja qaddisa u ħabbieka bħal San Martin ħalli tkun dejjem sinjal ta' salvazzjoni għal bnedmin kollha. Kun mulej mal-Knisja tiegħek tul iż-żminijiet kollha u ġeddet fija l-ġubijiet tal-grazzja tiegħek nitolbu. Wettaq l-isfijiet u s-saċerdoti tagħna bil-grazzja tiegħek ħalli ikunu verament għalina rajja skont il-qalb tiegħek nitolbu. Żomm dejjem fi ħsiebek il-poplu ta' dawn il-gżejjer biex ikollu dejjem bħala mexxejja nies li jħabbirku għal ġid ta' kulħadd fid-dawl tat-tarim tal-Knisja nitolbu. Daħħal fis-saltna tiegħek tal-għena, id-dawl u s-sliem lill-qaddejja tiegħek u l-familjari Muscat u l-ħutna mejtin kollha nitolbu. Għamel aħna nitalmu minn San Martin nitolbu bla qiegħda u nħabbirku bla serħan għal ġejt ta' ħutna fil-bżonn nitolbu. Nitolbuk mulej għalina l-koll ġejna għal din l-Ewkaristija tina li nikbru fil-fidi fil-ħajja ta' dejjem, nkunu għaddejja li ma niswew għal xejn u ngħinu kemm nistgħu lil-nies ta' madwarna nitolbu. Nitolbu għal dawk kollha li se niltaqgħu magħhom illum, għal dawk kollha li qalulna biex nitolbu għalihom jew għednihom it-talb tagħna, nitolbu għal dawk kollha li llum se jiġu f'dan is-santwarju jitolbu l-għajnuna ta' Omna Marija nitolbu. Nitolbuk ukoll għall-morda, kemm dawk li jinsabu fl-isptarijiet, kif ukoll dawk li jinsabu fid-djarhom u għal dawk li jduru bihom. Nitolbu għal dawk li għaddejjin minn mumenti diffiċli fil-ħajja biex ma jagħtux qalbhom imma jafdaw fik, nitolbu. F'dawn il-ġdan il-grupp ta' saċerdoti qegħdin jagħmlu l-irtejr hawn mar-reża, nitolbu għalihom biex il-mulejja tihom l-ispirtu tiegħu, nitolbu. Mulej Alla tagħna ġeddet fina l-ġubijiet tal-grazzja tiegħek biex bħal San Martin ma jkidna qatt ix-xogħol għas-salvazzjoni tal-erbieħ imma inwettqin bl-għajnuna mis-sema
ma nieqfu qatt inħabirku għall-bini tal-Knisja fid-dinja. Bi Kristu siedna. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit jubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit jubitek tajtla l-imbit li qegħdin nofrulek frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Il-qana mulej jumnu niedmu quddiemek u għamel li jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin nofrulek. Naddafni mulej l-żuniti u d-dnub tiegħi neħħi. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Qaddes mulej Alla dawn l-offerti li bil-ferħ ta' qalbna qegħdin nagħmlulek illum fġieħ San Martin. Watina li permezz tagħhom nibqgħu dejjem mierxa fit-triq tajba sew fil-għena u sew fit-tiġrib. Bi Kristu siedna, il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwew xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien iroddulek ħajr bi Kristu siedna. Għax biex timla bil-ferħ l-Knisja tiegħek fit-tifkira ta' San Martin, inti tqawwija bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu, issaħħaħa fil-ħed bit-tagħlim li hu xandar u tilqa' talb li jagħmillek għal ħarsien tagħha. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha intennulek l-innu ta' tifħir u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, qaddis, qaddis mulej Alla tal-eżerċiti. Is-smewwiet u l-art mimlija bi glorja tiegħek. Osanna fil-għoli ta' smewwiet. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-għoli ta' smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull dosija. Qaddes għalek nitolbu dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex miraj ħibati ħaj il-ħobs, ratt il-ħajr, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħaj il-kalċi reġarat il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-kol. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dallu l-misteru tal-fidi jinħabru l-mewt tiegħek mulej għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu
Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċikontana nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxarra mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa l-jum, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek Marija u l-familjari Muscat li jogħġbok issejħilhom għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kif huma bil-magħmudija mietu f'ibnek u bħal ibnek, hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek jirxu xtawa l-ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna rina l-kol nitolbu. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, ma' San Ġusepp, ma' San Ġorġ Preka, ma' San Martin, ma' l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u rridna nagħmlu li ben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missiena li inti f'ismewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun tritint kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrinna d-dubietna bħalma nafru lil min ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrid iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex ikunu ħielsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom isliem tiegħi la tħarrix lend nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u l-għaqda li inti trid fija, inti tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxejn. Ħaruf Talla li tneħħi jid-nubiet tad-dinja ħenna rina. Ħaruf Talla li tneħħi jid-nubiet tad-dinja ħenna rina. Ħaruf Talla li tneħħi jid-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj bil-mewt tiegħek kifret minnek il-Missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu. Sajta ħejl id-dinja b'dan il-ġisem. Eħlisni meħtijiet kollha u minn kull ħażen. Żommna dejjem fidellejn l-kmandamenti tiegħek. Danu l-ħaruf Talla, danu li jneħħi jid-nubiet tad-dinja. Ħejjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżda kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħaresni għal ħajja.
Ejnqu bil-wifa u bħala ringrazzjament ta' wara qalbi ngħidu dik it-talba xkejkna għall-Irwieħ qegħdin fix-xahar ta' Novembru u x-xahar tal-Irwieħ. Ejjew ngħidu flimkien, Sinjurati lill-Irwieħ id-dawl ta' dejjem u l-mistrieħ. Sinjurati lill-Irwieħ id-dawl ta' dejjem u l-mistrieħ. Sinjurati lill-Irwieħ id-dawl ta' dejjem u l-mistrieħ. Nitolbu. Issa li tqalbilna mulej bis-sagrament tal-Għaqda għamel li r-rieda tagħna tkun dejjem marbuta ma' tiegħek biex kif San Martin ingħata lilek bruħu u ġismu hekk aħna jkollna l-ġieħ li nkunu tassew għaddejja tiegħek bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Ħanejdu dak it-tlieta vamarijiet li talbitna l-Madonna minn dan is-santwarju nofruhom skont intenzjonijiet tagħna u għal-bżonnijiet tal-persuni li nixtiequ nitolbu għalihom. Sliema għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliema għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliema għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-Familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Morru fil-paċi ta' Kristu.